dawk li għet jikkontestaw il-kariga tal-kap tal-Partit Nazjonalista għandhom ħsibijiet differenti dwar x'kellu jagħmel Simon Buzotti f'dawn il-ġimat sakemm tinħatar persuna ġdida fitmu tal-Partit Nazjonalista. fl ħarjim, Frank Portelli kien ċar, Buzotti ma kellux jiqpa caretaker leader. Iżda Idrien Dalija, kandidat ieħor, iddikjara li ma jaqbilx miegħu. Fuq il-kumment ta' Frank Portelli, le ma naqbilx naħseb il-proċess li għazal il-Partit Nazjonalista kien proċess maħsub. Ġejjien elezzjonijiet f-sena u nofs pratikament minn meta jispicċa il-proċess mifruxin ma' Malta kolla, warra naqbel ma' l-metodu kif il-Partit Nazjonalista għamel din il- tiġrija ta' ħatriet interni, sta' ta' meliex fissajfu, ftit u law, ftit iktar lem, dakku għadettal. Pero, il-kommenta Frank Portelli u għacħar. Simon Buzzottil qed jaffeċ u għalhekk kien ikun aħjar kif ħatar kap interim. Kif kien lift, kif kien mal-ewwel mhux nipem hekk. Mhux nipem hekk. Ngħidilkom jiena rriżenjajt. Għan ilek kif kien Insib xi ħadd xi bniedem serju tipolu wiżgalja. Ngħidlu inti qod tim interim lilha. Il-Simon Buzzottil rittu Mistoqsi biex jagħti l-opinjoni tiegħu wkoll għal eksperi ċi der li ma tantx rid jidħol bejn il-basla u qoxrita. Frank Portell naturalment għandu l-opinjoni tiegħu, hemm naqbel fejn naqbel fejn ma naqbilx. Fil-każ tad-deċiżjonijiet ta' Simon Busutil, Simon Busutil ħad deċiżjonijiet li derlu l kellu jittieħdu. Aħna l-importanti li bazat fuq dawk id-deċiżjonijiet nagħmlu x-xogħol tagħna. Jien irid inħares biss il-qudiem. Inħares lura fil-ħajja biss biex nitgħallem. Il-bqija l-attivitajiet. U l-ħsieb kollu tiegħi huwa marbut biex dal-partit nieħdu l-qudiem.